Il-ħamis tħabbru t-dettalji tal-Karnival ta' Malta li se jsir bejn il-21 u l-25 ta' frar. Dawn id-dettalji ngħataw tul-konferenza stampa li saret fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. It-tema ta' din is-sena huwa ispirat mill-fatti storiċi marbuta mal-oriġini tal-Karnival kif irrappreżentat mill-Gran Mastru Laskaris, ir-rabtiet mal-Belt Valletta inkorporati fil-Gran Mastru La Vallette u simboli oħra relatati mal-Karnival bħal karta tal-lob tar-re li tibni fuq ir-rabta l-re tal-Karnival għandu ma dan l-avveniment annwali. Din is-sena wkoll kien hemm l-involviment tal-istudenti li għamlu parti mid-Dipartiment tal-Arti Diġitali fl-Università ta' Malta illi ħadmu fuq xogħol diġitali, xogħol li huwa kruċjali għal festivals tal-preżent u l-futur. Il-kelliema tul din il-konferenza qalu li l-Karnival f'Malta kull ma jmur sena wara l-oħra qed ikompli jżid fil-livell u kif ukoll fil-partiċipazzjoni ta' aktar żgħażagħ. Din is-sena se jkun hemm ukoll ċelebrazzjoni b'kostumi tradizzjonali ta' snin 80. Xi ħaġa ġdida wkoll li se jkun hemm din is-sena huwa parti fi Pjazza Tritoni f'Putirjal.